3 minn kull 4 investituri barranin li qegħdin f'Malta jemmnu li pajjiżna huwa destinazzjoni attrajenti għall-investiment dirett barrani. Dan skont stħarriġ imsejjaħ Attractiveness Index li jsir mill-kumpanija EY u li jkejjel kemm il-pajjiż huwa attrajenti għall-investiment barrani. Fl-istħarriġ ħadu semm 115 kumpanija li 74% minnhom qalu li jemmnu li Malta hija destinazzjoni attrajenti għall-investiment dirett barrani. 48% tal-investituri barranin li ħadu semm fl-istħarriġ wieġbu li jaraw lil Malta bħala destinazzjoni attrajenti għall-investiment fi 3 snin li ġejjin. Fost il-fatturi li skont investituri barranin jagħmlu lil Malta destinazzjoni attrajenti għall-investiment dirett barrani hemm is-sistema ta' tassazzjoni, l-istabbiltà tal-klima soċjali u żieda fil-potenzjali tal-produttività fih dan il-kumpaniji. 78% tal-investituri jemmnu li fl-10 snin li ġejjin se jkomplu japeraw minn pajjiżna u 65% tal-investituri barranin qalu li għandhom fiduċja f'pajjiżna bil-ħsieb ikun li jkabbru n-negozju f'Malta. Dan ifisser żieda ta' 4% fuq l-istess tħarriġ tas-sena li għaddiet. Il-Managing Partner ta' EY, Ronald Attard, qal li dan l-istħarriġ huwa idea ċara ta' kif jaħsbuha l-investituri barranin dwar Malta li 83% tagħhom qalu li Malta se tkompli tiġbed l-investiment permezz ta' liġijiet ġodda bħal dawk tal-blockchain. Qed nitkellmu fuq żewġ kejliet differenti, però naħseb huma pjuttost konsistenti, jiġifieri għandek riżultati ekonomiċi li huma tajbin. U għandek il-maġġoranza kbira tan-nies tas-Serbja qed nitkellmu 3 minn kull 4 li jgħidu li Malta hija attraenti. Ġifieri naħseb hemm konsistenza bej iż-żewġ kejliet ħanajtek. Il-konferenza annwali ta' EY kienet indirizzata mill-Prim Ministru Joseph Muscat li qal li tkabbir ekonomiku f'Malta kien minn tal-inqas id-doppju ta' dak fl-Unjoni Ewropea, filwaqt li r-rata ta' impjieg f'Malta hija kważi 4 darbit aktar minn dik fl-Unjoni Ewropea. Dawn ir-riżultati ma nkisbux b'kombinazzjoni, iżda riżultat ta' viżjoni ċara u rrieda li nieħdu d-deċiżjonijiet qal il-Prim Ministru Joseph Muscat li fisser l-aspirazzjoni li nkunu l-aqwa fl-Ewropa u fid-dinja. Il-Prim Ministru nnota kif illum għandna l-ikbar surplus fl-Unjoni Ewropea. Iżda sakemm wasalna sawn, il-Prim Ministru qal li l-Kummissjoni Ewropea kienet poġġiet lil pajjiżna taħt proċedura ta' deficit eċċessiv. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li kellu diskors kontrastanti minn dak tal-Prim Ministru. Adrian Delija kien negattiv u quddiem il-preżenza ta' investituri barranin infexxi kritika lil pajjiżna fejn saħansitra tkellem kontra l-ħaddiema barranin li jaħdmu f'pajjiżna. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-ħaddiema barranin għandhom ir-rwol importanti fis-suċċess ekonomiku ta' pajjiżna. Innota li 57% ta' dawk li pparteċipaw fl-istħarriġ qalu li nuqqas ta' talent hija problema għal dawk li jridu jkabbru negozju tagħhom f'pajjiżna. Actually, we need to be a cosmopolitan society. Also, we need to see what our priorities are. We need to decide that if we want growth, we cannot say, well, we want growth, we want more sectors, we want business to invest in new sectors, we want government to promote new sectors. But wait, we don't want more foreigners in. The two are not compatible. We need to get our choices right. And we need to respect the different choices. This government has made its choice. We want to continue to expand our economy. We want that expansion to be sustainable. We want to be an open, cosmopolitan society. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-qasam tat-teknoloġija fosthom il-ftuħ ta' diversi kumpaniji tal-blockchain wara li Malta kienet l-ewwel pajjiż li rregola dan is-settur u qed joffri suq regolarizzat għall-investituri. Dr. Muscat qal li l-pass li jmisqu li Malta żżomm ir-reputazzjoni tagħha bħala post ideali biex kumpaniji li jispeċjalizzaw fl-intelligenza artifiċjali jiżviluppaw l-idejat tagħhom f'pajjiżna. Qal li Malta qed tiddiskuti ma' mexxejja oħra minn madwar id-dinja biex tkun l-ewwel fid-dinja li jkollha qafas regolatorju dwar l-intelligenza artifiċjali.